Illum għandna magħna lil Charles Flores, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. U biex nibdew l-intervista tagħna nixtieq nibda billi nistaqsik għalik x'inhi l-letteratura? Letteratura fil-fema tiegħi hija riflessjoni ta' ġenerazzjoni. Ħafna drabi naħsbu li l-letteratura hija xi ħaġa ppjanata, mħejja minn qabel, programmata u kollox għandu jsir kif għandu jsir. Mhux hekk, il-kittieb, il-poeta huwa bniedem illi jirreaġixxi għal ħajja, huwa bniedem illi jipprova jfittex triqat, modijiet differenti minn ħadd ieħor. U hemmhekk toħroġ il-versatilità tiegħu fis-soċjetà tagħna, allura l-letteratura tirrifletti dan kollu. Jekk tkun letteratura reġimentata, kif sikwit kellna taħt dittatorjati pereżempju, hemmhekk se jkollok letteratura fittizja, se jkollok letteratura manifatturata li hija l-ħares wieħed jasal għaliha f'pajjiżi bħal tagħna fejn sal-lum għadna ngawdu il-ħelsien li naħsbu kif irridu, ngħidu li rridu u niktbu li rridu. Tajjeb. U aħna nafuk ukoll bħala ġurnalist. Għalik x'inhi d-distinzjoni bejn kitba letterarja u kitba ġurnalistika? Iva, di mistoqsija tajba, u saqsewi li sikwit għaliex. Jien meta tħalt fil-ġurnalizmu, kont diġà bdejt inħażżes l-ewwel hemm minn għalija qed nikteb xi poeżiji, ovvjament kienu tlaqqijat. Imma meta sibt l-opportunità u kienet prattikament il-ħolma ta' ħajti illi nidħol fil-ġurnalizmu, kien minn għalija li sena diħel b'xi missjoni biex il-kitba ġurnalistika nibdilha f'kitba letterarja u jibda jkollna ġurnal għal dak li konna naħdem miegħu jien ftit iktar qrib il-kitba serja, il-kitba illi wieħed jista' japprezza aktar milli dik il-lingwa ta' kuljum ta' fuq il-bankina fit-triq fejn wieħed jitkellem kif irid. Ma kienx faċli u m'hemmx għalfejn ngħidlek li ma rnexxilix. L-ewwel nett l-edituri mhux se jħalluk. Għandek il-problema li inti biex taħseb, biex tiddefinixxi, biex toħloq, biex tikkrea l-istorja tiegħek, taħseb li qed tikteb novella, ment inti qed tikteb rapport kemm jista' jkun malajr biex jidher fil-ġurnal, speċjalment anki dak iż-żmien li ma kenniex ovvjament l-elettronika, xorta waħda rittaġġel għax il-ġurnal ikollu l-deadline tiegħu li jrid ilaħqu jekk inti qed b'istorja fit-tard. Fittex lesti u ħallik bil-Malti, u ħallik mill-idjoma, u ħallik mill-qwiel. Tikteb, tfittex taġġel. Kienet lezzjoni li tallimta malajr. Ma tfissirx però illi it-taħriġ tiegħek fil-qasam letterarju m'għandux ikun rifless. Kien hemm ħafna bħal Giuseppe Kuti, kien hemm Anton Kassar, kien hemm bosta oħra illi kienu jiktbu fil-qasam letterarju tal-pajjiż u kienu ġurnalisti bħal Lino Spiteri ngħidu ħana, illi kienu kapaċi jaqilbu mill-ġurnalist għal-letterarju u mill-letterarju għal-ġurnalist. Nittama li b'xi mod irnexxieli xi ftit jiena. Tajjeb ħafna, u kif tiddistingwix għalik x'iddistingwi il-lingwa tal-poeżija minn lingwa f'kitba oħra? Il-poeżija hija r-ruħ. Ħafna drabi il-poeżija tiddettalek il-burdata tiddettalek il-lingwaġġ li ħatuża saħansitra l-vokabularju. Naturalment, dak li hemm ġo fik irid joħroġ. Imma r-ruħ dik l-istampa li qiegħda tberren f'moħħok biex inti twassalha, kważi toħroġ awtomatikament. Jien dejjem esperjenzajt dan il-valur sabiħ tal-poeżija illi sikwit tkun ktibt il-poeżija qabel ktibta. U s-suċċess tal-poeta u minnu huwa illi dik il-poeżija li ħass titwieled ġo fih joħroġha fuq il-karta. Mhux hekk ferat oħra tal-kitba fejn għandek diġà tkellimna fuq il-ġurnaliżmu u l-proża tagħtik iktar ħelsien. Ma tfissirx li ma jridx ikollok l-arti ġo fik, ma jfissirx li ma jridx ikollok ħakma tajba tal-lingwa li qiegħed tuża. Imma forsi r-ruħ hawnhekk tagħtik iċ-ċans timraħ ftit iktar. Tajjeb ħafna. Kif tagħżel inti bliema ġeneru ser tikteb? Tassoċja suġġetti partikolari ma' xi ġeneru partikolari? Jien dejjem ħdimt kontra li xi ħaġa tiddettali. Forsi huwa valur anke f'ħajti li ftit ħallejt nies jiddettawlu, dejjem spiċċajt forsi anki inbagħti xi ftit proprju minħabba li ma naċċettax daqshekk, speċjalment fil-qasam ġurnalistiku meta kont naħdem mat-televiżjoni.
kellek taqsima tal-aħbarijiet taħt assedju kontinwament, kollok deċiżjonijiet li ma taqbilx magħhom tiġġieled daqqa tirbaħ u daqqa titlef. Imma għalhekk anke meta niġi biex nikteb jiena, il-ġeneru prattikament ma niddettaħx jien, irrid inħossu. Ħafna drabi tgħaddi minn fażijiet f'ħajtek, anke f'dik li hija ħajja letterarja fejn tgħid isma' jiena bħalissa poeżija tinħoss irrid nikteb, ħafna drabi jkollok ix-xewqa li tikteb tip ta' ġeneru ieħor. Daw l-aħħar pereżempju xhur jien l-aħħar sena sentej inxtħet fuq it-traduzzjoni. Kien li mixtieq meta kont għadni nibda li nagħmel traduzzjoni. Ovvjament fl-iskola għamilna ħafna traduzzjoni li sekwit kienu jarmu inna l-allima tagħna, imma dejjem kont nħu pjaċir nagħmilha anke fil-klassi. Finalment irnexxieli anke nasal biex nippubblika traduzzjoni. Tajjeb, u taħseb li l-istess il-lingwa inti ktibt kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż, kif tażel bliema lingwa ser tikteb? Naħseb ukoll forsi qed ninħass xi ftit stramp, imma wkoll jekk ma nħoss biex għandi nikteb ma niktibx jiena. Ironikament jiena bdejt nikteb l-ewwel bl-Ingliż. Kont konness ħafna ma' magazines u ġurnali Ingliżi, tħalt fid-dinja letterarja hemmhekk bħala stringer kienu jgħidulna dak iż-żmien, u ovvjament il-poeżiji tiegħi dew ħerġin bl-Ingliż għal xi raġuni. Imma kont fortunat ħafna li ma ninsex kont għadni l-iskola jiena fis-sixth form u anke qabel, kelli nies bħal Brother Henry, kelli nies bħal Charles Colero, kelli nies bħal Valentin Barbara. Dawn huma nies ankri tal-letteratura prattikament moderna, min kien jafas fuq il-grammatika, min kien jafas fuq il-poezija u kien min jafas anki fuq il-proza. Ġifieri kelli għalliema illi tawni it-triq li stajt nieħu. U minn hemmhekk bdew jindukrawni u jresquna lejn il-sim Malti. Mhux għax ma kontx inħobbu, ma sempliċement tinserta epoka bħal dik li ma ninsewx li l-ġenerazzjoni tiegħi tlajna f'kultura Angliża. Speċjalment jien li għext nofs ħajti fil-Kalkara li huwa raħal imdawwar bi-stabbiliment Ingliżi dak iż-żmien, konna nitħaltu ħafna mal-Ingliżi, mal-awturi Ingliżi li kienu jgħixu l-Kalkara. Għadna kemm iċċelebrajna, pereżempju, fakkarna mhux iċċelebrajna il-mewt il-35 sena mill-mewt ta' Ernest Bradford li kiteb The Great Siege pereżempju, dak kien jgħixu l-Kalkara. U konna niskru flimkien meta konna għadna żgħar. Jiġifieri importanti illi wieħed iżomm kuntatt ma' dawn l-eruq biex jasal mbagħad għall-għażla tiegħu ta' kitba. Ma abbandonajtx l-Ingliż għad nisallum, nikteb bl-Ingliż, għandi ktib imħejji infatti ta' poeżiji bl-Ingliż li nittama li jkun barra mill-pubblikatur Ingliż is-sena d-dieħla, imma il-Malti ħabbejtu anke fil-kitba. Llum nieħu pjaċir ngħid illi pjuttost jekk titlobni fejn nażel il-Malti. Żgur għax illum il-ġurnati iktar awtomatiku milli dak iż-żmien fejn l-Ingliż probabbli kontu tużaw iktar. Konna nużaw, mhux nitkellmu fit-triq, konna nużaw kollox. Ġifieri anki jekk aħna dilettanti dak iż-żmien tal-futbol u nixtru l-magazines, jekk konna dilettanti tal-beat groups tal-epoka, Beatles u x'nafien, konna nixtru l-magazines tagħhom u l-istampi u nwaħħluhom fil-kmamar tagħna. Ġifieri kellek dak l-ambjent li bil-fors. U kif qedtlek ukoll ġol Kalkara iktar kelli ġirien Ingliżi minn kelli Maltin. Titħallat magħhom kienu jitalmu anki klim bil-Malti, normalment klim ħażin kienu jitalmu. U aħna ħadna ħafna Ingliż minn għandhom. Tas-sorbiħu jibqa' ġo fik. Mela, ħanaqra poeżija mill-aħħar ktieb ta' poeżiji tiegħi li kien jismu Ballu ta' Blues. Nispjega li Ballu ta' Blues huwa l-post fejn qed ngħix illum il-ġurnata u hemm ħafna riflessjoni fih tal-mixja tiegħi mill-Kalkara, spiċċajt bil-Kirkara għal żmien twil fejn tlajna bħala familja u issa fi xuħitna qegħdin ngħixu fil-Balluta bil-problemi u l-kwiet li hemm fl-istess ħin. Il-poeżija ilha miktuba mhix waħda mir-reċenti, hija waħda mill-favoriti tiegħi. U nħobb naqrax fil-fema tiegħi tirrifletti s-sens illi tlajna bih aħna fis-snin 60 sallum il-ġurnata li biex ngħidlek il-psike tagħna baqa' ma nbidilx. Jisimha Auschwitz Kantilena. Aktar ma toddosni fil-ħama tal-inkapaċità u ġġalni nisol dem marit, aktar ma tonfoħ bżieq musfar fajnejja u tfaqqad daqqit kifra fuq is-sinsla mġenġla, aktar sessibni bil-ġri lura nileġ f'wiċċek.
nistenna t-tama tfaqqas qlub tad-deb u fliles ċkejkna jpesbsu ġew idnejk. Il-melodija tal-ħolqien u l-innoċenza. Aktar ma tiżbel u titsielet mal-muntanji tad-djamanti u taraf tilab bi ħjut isħab tal-brimp għal-wirt ta' Ġuda, aktar se ssibni bit-tbissima tranġat wara dellek. Nunfuħ il-bżiżaq tal-kuluri u nħares lejk nistenna mqard nejida li tkessaħ il-vini, tnixxef id-dem u trattab qalbek, qalb mimlija rmiet li nħaraq f'Auschwitz. Meta bdejt tikteb u għaliex? Bdejt nikteb jiena minn għalija mit-tielet form tas-sekundarja. Qabel ukoll bdejt inħażżes, ma jiena l-linja ġurnalistika tiegħi kienet diġà bdiet tidher, probabbilment kont għadni mur il-mużew, l-Azzjoni Kattolika, sakemm kont imur għax imbagħad waqaft. U anki kellna klab tas-sabbtu u table soccer, u konna noħorġu l-magazines tagħna. U ħafna drabi kont neditjhom jiena daw kienu pubblikazzjonijiet foqra, uħud minnhom anki miktubin blidejn. Nikkopja, nagħmel ġurnata nikkopja u nqgħod inqassamhom il-ħbieb. Imma kien bidu. L-istess meta mbagħad bdejna niffurmaw l-ewwel mixed youth clubs li dak iż-żmien kienet ereżija li t-tfajliet u l-ġuventuri jitħaltu u jiddevertu flimkien. Ħadmet kienet suċċess u l-istess bdejna noħorġu l-magazin tagħna u ħdimt ħafna fuqhom. Dik kienet naħseb minn hemm bdiet iż-żerriegħa għall-ġurnaliżmu. Ftit imbagħad ovvjament bdiet tiżviluppa x-xewqa għal kitba kreattiva aktar mill-kitba ġurnalistika. Kitba kreattiva fejn bdejt inħażżes l-ewwel poeżiji ta' qbiliet, bdejt inħażżes l-ewwel novelli, kif għedna diġà għal-bidu bl-Ingliż li mbagħad bdew isiru bil-Malti. U niftakarni wkoll nejr għal pereżempju kuntatti ħbib li kelli li kienu jikbu, kuntatti anke barranin, kif semmejt awturi magħrufin jgħixu l-Kalkara. U kont nħu pjaċir narhom tip ta' lifestyle li kellhom dawn, kif kienu kapaċi. Illum sejjer jorqod fis-sakra ma jara xart, għada filgħodu jiktib lek kapolavur. Dik kienet xi ħaġa li baqgħet taffaxxinani jiena, il-kontroll li kellhom fuq l-intellett tagħhom u saħansitra fuq il-fiżika tagħhom kienet xi ħaġa li għalmitni ħafna u nittama li b'xi mod ħalli daqsxejn ta' tfarfir fuqi. U kellek xi influenzi letterarji u artistiċi partikolari kemm Maltin u anke barranin? Iva, jiena fejn tidħol poeżija, mort tal-klassiċi ħafna drabi bħal Robert Browning qasam tal-poeżija. Bat ovvjament wieħed jaqra l-klassiċi. Nirrakkontalek hawnhekk każ ta' awtur ieħor Ingliż li kien jgħix l-Kalkara, Hugh Atkinson, li dan miskin kont imur indejqu b'dak li kont nikteb jien, nitkellmu fuq żagħżugħ ta' 16, 17, 18-il sena. U dak kien jieħu paċenza joqgħod jarhom u jikkorreġilu jgħidli x'għandek tagħmel, però il-parir tiegħu dejjem qabel nitlaq dejjem kien aqra l-klassiċi, tkisser fil-klassiċi, u mbagħad toħlob li tikteb xi ħaġa li tista' jkollha valur. U dik ħadta bħala talima jiena, fejtlu l-Maltin ovvjament il-klassiċi rajnihom kollha anke fil-lezzjonijiet tal-iskola. Ma jien kont influenzat ħafna minn poeti bħal Carmenu Vassallo u Rużal Briffa, fejn kellek dak l-element ta' dieqa fil-kitba tagħhom, xi ħaġa li naħseb insiba fiha wkoll jien. L-ewwel ktieb li ħriġna fl-1969 konna jien Charles Schwireb u Pawlu bħalissa mhux qed jiġini f'moħħi li naħseb illi kien l-ewwel ktieb fejn urejna x-xejriet tagħna kif kienu. U jiena ħriġt bħala l-iktar wieħed pessimist minn dawn it-tlieta. Allura kienet qed tidher diġà l-influenza ta' poeti u kittieba ta' tendenza xi ftit ta' dieqa u niket fil-ħajja mingħajr ma wieħed jitlef il-valur tal-ħajja, ma tfissirx li wieħed jaħseb fil-mewt il-ħin kollu jew fil-qtil u imma tinsiex. Aħna tlajna f'ambjent tal-gwerra tal-Vjetnam fejn kienet l-ewwel gwerra li qed titwassal fuq it-televiżjoni. Sa qabel in-nies kienu jgħidu hemm il-gwerra imma ħadd ma kien jara xejn. Fil-gwerra tal-Vjetnam kienet jara kollox il-poplu. In-nies imutu, in-nies jinġarru fit-twiebet, miksijin bil-bandieri tan-nazzjon, il-problemi li kellhom in-nies fl-irħula, iż-żgħażagħ
imorru jisparaw biex joqtlu u jinqatlu. Kellek dal-ambjent kollu li l-inna zazax ta' slin 60 effettwana u effettwana naħseb anki bl-ikraħ. Eventualment il-kol kemm maħna ħriġna minn dak l-inkubu mentali u naħseb illi illum issib illi ħafna minna li konna daqshekk pessimisti illum il-ġurnata m'għadniex għaliex. Kbirna, kellna l-familja tagħna, fraħna u ddejjaqna b'affarijiet u l-ħajja tieħu triq li għandha tieħu xek. X'fisser għalik il-moviment Awmin Letterarju? Moviment Awmin Letterarju kien riflessjoni sħiħa tal-ġenerazzjoni ta' snin 60. Għaliex kellek is-snin 60 fejn kellek madwar id-dinja kollha għaddej moviment ta' ħelsien intellettwali, ta' loti ta' libertajiet illi sa snin anki wara t-tieni gwerra dinjija ħadd ma rid jaf bihom, ħadd ma rid jagħtihom. Kellek ġenerazzjoni li ma rriditx iċċedi r-ridni li kellha fuq is-soċjetà, speċjalment permezz ta' ċensura, permezz ta' restrizzjonijiet, ta' ħinijiet. Sakemm konna għadna żgħażagħ aħna f'dik l-epoka, aħna l-ġuventus stajna ndumu barra kemm irridu. Il-ħbieb tfajlit li kellna magħna, jekk ma jkunux iddur għad-dar fid-disa ta' flaxija kellhom problema. Mela da kollu beda jisbroffa bħal vulkan fis-snin 60. Malta ma naqsitx ir-rivoluzzjoni, u naħseb li l-moviment Awmin Letterarju kien parti minn din ir-rivoluzzjoni, mhux violenti ovvjament, illi bdiet tirrifletti anki fuq kif bdejna nħarsu. Ma ninsewx illi dak iż-żmien Malta kienet għadha kemm ħadet l-indipendenza tagħha. U l-poplu Malti beda jaħseb mod differenti. Beda jħares lejn letteratura ġdida, lejn palk ġdid, lejn libertajiet ġodda, lejn anki tematika li tagħmel differenza. U kien hawnhekk kien proprju bis-saħħa tal-moviment li bdejna naraw poeżiji jinkitbu dwar suġġetti li sa ftit snin qabel, sena sentejn tlieta, kienu għadhom tabu. U kellna problemi ma' awturi li kienu aħna konna nirreferu għalihom bħala il-qodma, kienu tajbin u kellhom kien jixirqhom ir-rispett kollu li ħadu, imma meta daw bdew jisimgħu u jaqraw poeżiji dwar l-abort pereżempju, dwar id-divorzju, dwar l-omosessualità, dawn ħadu xokk intellettwali, ħadu xokk li ma stennewx. Għalina kienet xi ħaġa arja friska, dejna nħasslu, u dejna naħslu ġenerazzjoni sħiħa ta' nies. Da li nara fih il-moviment jien, aktar milli ma ninsax, moviment huwa moviment jitwieled biex jispiċċa. U bħala l-uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi tal-istess moviment, sibta diffiċli dak iż-żmien biex tippromuovi l-moviment ġdid? Kellek anki l-medja dak iż-żmien, medja ristretta, ma ninsewx kellek il-ġurnali u kellek dak li kien jissejjaħ ir-rediffusion, ġifieri r-radju bil-fil. U kienu maqsumin, kellek parti mill-medja lesta tilqana u tilqa l-idejat li bdejna nresqu. Kellek medja oħra li bdiet tirreżisti xi ftit. Ma' żmien ma baqgħetx, għax imbagħad irrealizzat illi jekk ma tingħaqadx f'din il-mentalità ġdida li twieldet f'Malta, jistess tkun qed bagħti fl-apprezzament tal-pubbliku. U naħseb illi hemmhekk kien is-suċċess tal-moviment permezz tal-relazzjonijiet pubbliċi illi ersaqna lejn il-poplu. Bidejat friski, imma urejna wkoll li aħna mħejjin lesti li niddiskutu u nitkellmu aktar milli niddettaw. Li sa ftit qabel is-soċjetà kienet tiddettalek aktar milli tisimek. U llum il-ġurnata għadek tikteb jew kien hemm xi żmien meta waqaft tikteb? Naħseb kull kittieb u poeta jgħaddi minn żminijiet fejn jgħid jiena nxift, ħanieqaf, ma m'għandix nikteb iżjed, jew ma nħoss kif semmejtlek jien hekk ir-ruħ tisparixxi minn ġo fik, inti x'se jibqalek xejn. Imma ir-ruħ ma tispiċċax, u mhux qed nitkellem fuq ruħ reliġjuża jew ruħ spiritwali, hija r-ruħ dik xi ħaġa ġo fik sejħilha li trid illi tgħaddik ukoll għal dak il-livell fejn titħoss il-bżonn tal-kitba u hekk. Imma mill-bqija jkunu perjodi qosra illi jiswew ta' ġid għax aktarx illi malli terġa' tibda b'aktar qawwa u b'aktar ispirazzjoni. Din hija kitba mill-ktieb il-lingwa tad-ding-dong li fih biex ngħidlek ħadd daqsxejn bid-dgħajsa lill-poplu Malti. Ħadtu bid-dgħajsa għaliex għax il-lingwa tad-ding-dong aħna nafu li qed ngħixu
esperjenza kera fejn jidħol il-sim Malti fejn ħafna nies jitkellmu biċċa bil-Malti u biċċa bl-Ingliż u mbagħad biċċa bl-Ingliż u biċċa bil-Malti. Sitwazzjoni li dejqitni nistaqar, naf li dejqa ħafna nies, imma importanti li nwasslu l-messaġġ. Forsi l-kuxjenza xi darba tmiss lill-poplu Malti. Dina kienet Ding Dong numru 7. Liebes impeccabbli l-eċċellenza tiegħu l-Ambaxxatur Malti, libsa skura bir-rigi dojoq bil-kemm jidhru. Swafi għal-kelma, sofistikat, xaru midluk waħda sew. Iż-żarbun il-leq taraw iċċek fih. Id-dwiefer ta' subaħ notfa u tal-istess daqs, nistħajjel li anki ta' saqajh. Jieħu ħsibhom sewwa, tliet xrieket wieħed ikbar mill-ieħor. Qudiemu fuq il-mejda, smartphone għaddej jixel u jħammem il-ħin kollu bħalli kieku l-kriżi ġdida fl-Afganistan ma tistax tgħaddi mingħajr is-sem diplomatiku tiegħu. Qed jistennew jinterveni u jġib dik il-paċi li l-bombi mill-oli, l-missili. U lanqas id-drons ma rnexxielhom inislu. Kien sar il-ħin li jintervistaħ tal-aħbarijiet. Kid de Cesare, irpużat u mħejji bħal dejjem dar fuq mill-ewwel. Sur Ambaxxatur, taħseb li l-kriżi ta' bħalissa fil-Mediterran tista' tolqot lil Malta? L-Ambaxxatur ħanifs il-ġewwa. Bit waħda beda jbabas l-ingravata b'xi emblema fuqha u bl-oħra forma pon. Definitely, u jieġeb, Malta cannot but be involved. Kompla waqt li Kit beda jiftakar fl-eluf ta' telespettaturi Maltin u għawċin li jistennew l-aħbarijiet fuq l-istazzjon nazzjonali ikunu bil-Malti. Imma aktar milli involuta kif tista' tintlaqat Malta? Malti tal-lum u għet jinnota. Malti li jitkellmu n-nies fit-triq, fid-dar, fl-uffiċċju, fil-knisja, fil-gazin u postijiet oħra. Kien messaġġ ovvju lill-Ambaxxatur biex kemm jista' jkun malar jaqleb għal Malti. Iva, qed nifhmek Kit. Malta hasn't got the means biex tagħmel dan ix-xogħol ta' rescue. Waħedha għandha bżonn l-għajnuna tal-European Union. Kelkom xi reazzjoni min-naħa ta' Brussell? Of course. Wedduna li se jħorġu mill-appell, li jħorġu appell lill-membri, l-member states kollha, all of them, biex jifhmu to finally understand they need to help Malta. Kit femm mill-ewwel li kull ma kien se jieħu mingħand l-Ambaxxatur dawrin mal-lewża. U bejna xil-ħin tal-aħbarijiet u prezzjuż u kemm għax l-intervista saret qisha lingwa bilingwa fid-diplomazija qatalu fil-qasir. Jiġifieri sur Ambaxxatur, kull mu se jagħmlu huwa appell. Imma sa dan it-tant Malta qed ikollha ssib il-flus, in-nies, l-apparat u l-ispazju għal dawn l-imsejkna. Kienet bejn mistoqsija u bejn konklużjoni sabiex il-preżentatur ikun jista' jgħaddi għall-aħbar li kien imiss. Yes, preċiżament Kit, tem l-Ambaxxatur, qabel ipprova jqum u sapplit moħbija ta' Kit de Cesare tirrestrinġih minn irkobtu biex jistenna sakemm il-kamera iddur lil minnu. Kien hemm perjodi differenti fil-kidba tiegħek? Iva, kien hemm perjodi kif edna tal-bidu tar-ribellioni. Perjodi fejn wieħed ma jaċċetta xejn dak li kienu jgħidulu għammu missieru, minkejja li kienu jgħidulu għal-ġid tiegħu stess. Perjodu li tiġġieled biex tieħu dak li hu tiegħek. Imbagħad kif qedna diġà wkoll meta inti tibda timmatura, toħroġ forsi minn dik il-gaġġa illi tħossok li tant ħassejtek irrabjat fiha sakemm fetħulek il-bieba. Darba fetħulek il-bieba ħriġt, inti ħadd immansab bħal kull annimal illi kien maqful f'dik il-gaġġa żgħira u ħarġuh fil-ġungla id-dar tiegħu. L-istess aħna illi ħriġna minn dik il-gaġġa ta' eluq li kellna ta' wara t-tieni gwerra dinjija, ninsiex aħna twilidna kollha kemm aħna prattikament wara li kienet spiċċat il-gwerra, snin wara. Allura il-fatt li għadda dak iż-żmien kollu, id-dinja għaddit minn dik l-esperjenza kollha. Ommijietna missirietna batew daqstant u xorta għadhom qed jippruvaw iġaluna nieħdu l-istess modijiet li ħadu huma, kienet xi ħaġa li bla ma trid tirribella. U ftit qabel semmejt ukoll iċ-ċensura inti personalment. Kellek problemi biċ-ċensura jew kellek problemi biex tippubblika? Nkun qed nikdeb jekk ngħid li kelli, ħlif okkażjoni waħda ma niddejjaqx ngħidha, meta kien ġie għall-ewwel darba Papa iżurna f'Malta u kien hemm għaqda letterarja li stiednet lill membri tagħha biex jibgħatu l-poeżiji. Jiena daqsxejn irreliġjuż. Poeżija ta' mistoqsijiet lill Papa.
mistoqsijiet li jagħmel kulħadd dwar suġġetti jaħarqu illi għadhom prattikament anki jaħarqu illum il-ġurnata. U sfortunatament bider illi id-dejqu biha daw rridu mid-dera jħorġu antoloġija ta' tifħir u antoloġija ta' rewħar ma jimpurtax u għaparti mill-ħajja wkoll, imma jiena xtaqt li nagħmel mistoqsijiet lill-Papa li kien Papa kontroversjali, Papa li ma kien jibża jagħmel xejn u kien kapaċi jilħaq l-iskopijiet tiegħu u jiena rrid qed forsi b'daw il-mistoqsijiet mhux għax kien se jwieġibni, imma il-poeżija propju kienet biex wieħed jiftaħ il-paġni ta' dak il-ktieb illi ħafna drabi jitħalla magħluq. Dak li kienet l-unika okkażjoni li jiena sejjaħt la ċensura mill-bqija ma naħsibx li qatt kont goff kitbieti, ħsibijieti dejjem wassalthom mingħajr biża', ma forsi kont ix-xurtjat li ma kienx hemm dik iċ-ċensura li wieħed. U ġieli imbagħad twaqqaf lilek innifsek milli tikteb xi ħaġa temmen fl-awtoċensura? Naħseb l-awtoċensura huwa switch li awtomatiku ta' aktar milli hekk, u anki jidħol l-istil ta' dak li jkun. Hemm min jidhirlu li għandu jkun kważi vulgari u għandu kull dritt ikun. U joħroġ kif għandu joħroġ, hemm min forsi jillostra xi ftit il-vokabularju tiegħu u anki l-użu tal-penna biex ikun fl-istil personali tiegħu. Jien naħseb tista' tgħodni ma' dawk li jippreferu li qabel joħorġu b'affarijiet jillustrawhom xi ftit, jaslu xorta fil-messaġġ tagħhom mingħajr ma jinħassu żorri żejjed. Taħseb li hemm element awtobiografiku fil-kitbiet tiegħek? Iva, naħseb li hemm element qawwi kemm fil-poeżija, għal ħares kellhom xi ħadd janalizza l-poeżiji tiegħi għax naħseb jingħalaq f'ġungla ta' emozzjonijiet li diffiċli tifhimha. U naħseb ukoll illi ċerta emozzjoni anki f'kodba ta' proża u hekk ħarġu wkoll. L-autobiografija nħobba, il-ktieb favorit tiegħi b'dik li proża huwa jinsejjaħtlu ktieb semi-autobiografiku jismu Arloġġ ta' darba li fih irrakkuntajt kemm l-esperjenzi tiegħi personali fih dan il-familja li tlajt fiha, sfortunatament familja mifruda, u ovvjament il-ħajja ġurnalistika mħalta mal-ħajja letterarja, kollha flimkien maqudin għandek ballun daqsxejn joħxon biex wieħed ikun jista' jara x'jista' jislet minnu ta' interess. Naħseb illi dak kien l-aktar ktieb autobiografiku mingħajr ma sejjaħtlulek. Infatti ktibtu biskop fit-tielet persuna. Għax l-onet jiena nsibha diffiċli nitkellem fuq personali noqgħod ngħid jien u għamiltek u mortek u mortaw. Fit-tielet persuna stajt inħossni ħieles illi nitkellem dak li suppost qed ngħid jien qed jgħidu ħadd ieħor. U naħseb li ħadmet għalkemm kien hemm kritiċi li mhux għalfejn ngħidlek iddistingwew il-persuna li kien hemm wara dik il-tielet persuna u bdew jassoċjaw ovvjament affarijiet minn ħajti li veru kienu seħħew u jidhru fil-ktieb. Kif taħseb li dak li qed jiġri madwarek jaffettwa l-kitbiet tiegħek mill-lat lingwistiku din id-darba, pereżempju bħalma naraw fil-ktieb il-lingwa tad-ding dong? Iva, dikka aħna meta ngħixu f'soċjetà rridu naċċettaw is-sabiħ tas-soċjetà u anke l-ikra tas-soċjetà. Jien li bdejt bl-Ingliż u għaddejt għall-Malti, illum sirt militanti tal-Malti. Allura, ovvjament, qed inweġġa ħafna bis-sitwazzjoni tal-sin nazzjonali tagħna kif qed jiġi trattat bħalissa kemm il-ġurnalisti, kemm anki saħansitra minn kittieba u poeti, u anki fil-livell ta' awtoritajiet. Jiena ma nistax nifhem intik eżempju wieħed li jirrabjani ħafna u daħriġtu anki fil-ktieb il-lingwa tad-ding dong u ding dong għaliex Ingliż u Malti, Malti u Ingliż il-ħin kollu. L-autorità tax-xandir, pereżempju, ma nistax nifhem kif setet tħalli n-numri bil-Malti imutu. Illum mhux qed ngħidu qed imutu, il-numri bil-Malti mietu. Illum ħadd m'għadu jaħseb isien piżijiet numri tat-telefon. Tal-linja. Ħadd m'għadu jaħseb bihom bil-Malti. Mela allura dik għandek tlifna biċċa
mill-ilsin tagħna. Tgħidli ma dawk ġej mill-Arbi. Dak argument antik illi jużaw ħafna dewwa tal-Malti fil-moddi għalfejn toħduha bi kbira. Dak mhux Arbi. L-għonet kif ngħiduhom aħna mhux neċessarjament jgħiduhom l-Arab. Mela diġà għandek il-varjant. U t-tielet kull sien ittieħed minn il-sien ieħor. M'hemm l-ebda element ta' misħija mill-fatt li l-Malti tnissel mill-Arbi. Ma tnissel tkiber, inbidel, tħallat anke ma' lingwi oħra bħall-Isqalli u eventwalment anke mal-Ingliż u t-Taljan, u sar li hu għal-Malti. L-sfortuna hi li m'għandniex poplu li apprezza biżżejjed. Jiena ħadd gost bil-istħarriġ li għamel il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti fejn ħareġ illi kellek 97 jidhirli 1% ta' Maltin li jitkellmu bil-Malti u jieħdu pjaċir jaqraw bil-Malti. Bus nibża li l-istħarriġ dejjem għandu element ta' dubju fihom. Mhux qed ngħid li m'hemmx maġġoranza kbira ta' Maltin jitkellmu bil-Malti, imma meta tħares lejn tfal, nepotijiet u din ngħidha anke b'afsa ta' qalb illi jitkellmu bl-Ingliż biss. Minħabba l-iskejjel, minħabba pressjoni ta' ġenituri, minħabba sitwazzjonijiet oħrajn. Tibda tirrealizza li l-Malti mhux biss in-numri tilef, probabbilment jista' jintelef kollu kemm hu. Li tkun ħasra kbira. Ntilfu lingwi oħra u jkun lingwa oħra minn dawk li ntilfu. Jiena d-dwejja tiegħi hu li l-akkademiċi jisom jaċċettaw u joħorġu bl-argument, jien dejjem ħatta kontrihom di b'kull rispett għax jien nitgħallem minn għandhom. Imma daw dejjem jgħidu l-lingwa għamela il-Malti u l-Malti joqtola jekk irid, speċi il-poplu jagħmel il-lingwa, mhux il-lingwa tagħmel il-poplu. Jiena dak insibu argument dajjef fis-sens li jekk inti lħaqt xi ħaġa, jekk għandek xi ħaġa li żviluppat f'teżor, ħarisha. Ejna. Fittex kif tara kif se tgħinha, kif se twassal iktar il-protesti tiegħek kontra awtoritajiet li anki biex jitkellmu fuq suġġetti li interessaw lil poplu warahom waqt li jitkellmu fl-aħbarijiet kollox bl-Ingliż minflok bil-Malti. Semmejtlek l-awtorità tax-xandir li qed tħalli r-reklami u r-rapporti fl-aħbarijiet fej il-Malti ma jidħolx fejn jitlu piżijiet, isin, numri tat-telefon, affarijiet oħra bħal dawn. Meta tara dan in-nuqqas, meta tara din in-negliġenza, tgħid allura qed niġġieled mal-arja jiena, nittama li le. Nalla, il-ktieb Arloġġ ta' darba huwa ktieb li jinsejjaħ li semi autobiografiku, xi jirrifletti partijiet minn ħajti kemm bħala familja, kemm bħala ġurnalist u kemm bħala persuna mdaħla fil-qasam letterarju. Ippruvajt kemm jista' jkun illi ma nħallix il-poeżija taħrabli għalkemm kienet proża, imma fl-istess ħin provajt ukoll li ma nħallix l-istil ġurnalistiku jeleb l-istil letterarju. Kienet xi ħaġa li tkellimni anki ma' min kien għamil li daħla l-ktieb Lino Spiteri u qbilna ma ninsawx li Lino Spiteri kien kemm ġurnalist u kemm letterarju wkoll. U bil-tana kien li l-ktieb għandu jkun dak li ngħidula hybrid ta' dawn il-ħsus letterarji tagħna. Il-kapitlu għal-ewwel kapitlu mill-ktieb li jismu Traġedja f'jum id-Duluri. Ma xtaqx iqum minn fuq l-iskrivanija, iżda l-ħost tat-telefon iċempel bla waqfin fuq skrivanija oħra, sitt madumiet maħmuġin il-bot, ma rridx jieqaf. Id-dar qatt ma kellhom telefon u kien kważi jħossu jibża jwieġbu. Inqabad waħdu u kellu jagħmel dak li ma xtaqx. Wara kollox dak l-istrument ilu iswed, issa kien sar parti sħiħa mix-xogħol tiegħu. Għodda mill-laqwa u għajla seta jagħmel mod ieħor. Hello, qalb leħen jitriet. Hemmhekk ix-xefaq jekk jogħġbok. Iva, ħanejdlek, għadhom kemm tajru mara, forsi tridu tiġu, naħseb li mejta, iżda għadu ma ġiex it-tabib. Grazzi. Ata u beda jbierek il-waqt li kien iddeċieda li jwieġeb. Issa jew se jkun ġurnalist inkella skrivan glorifikat. Mar Bilġant l-editur infurmaħ bl-aħbar. L-editur li bil-kemm molla rasu minn fuq it-typewriter sewda u qadima ta' qudiemu, da minqas minnu jaħsibha qallu biex imur fil-kamra tal-fotografi, jara minn hemm u jmur miegħu malar kemm jista' jkun fuq il-post tat-traċedja.
problema waħda. Lil min ċempel ma kienx taqseħ fejn, kienet saħħet. Fej kien sejmu, kif kien sejt l-editur ewlieni, dak l-istess ġurnalist anzjan li xeba jgħid li dak il-grupp xkejken ta' ġurnalisti ġodda li kienu għadhom kemm daħlu jaħdmu magħhom l-importanza tal-5 wejjiet bl-Ingliż. What, where, who, when, why? Li nessa l-aktar ħaġa importanti, fejn? Fortunatament, daħlet telefonata oħra, u oħra. Din id-darba d-dettal meħtieġ ma ħarablux. Fi-triq il-merkanti, il-belt, jiġifieri 5 minuti mixi biss bot mill-kamera tal-aħbarijiet li kien fiha. Għaddissa l-konklużjoni ta' dan il-kapitlu x'aktarx twil. L-għada tat-traċedja, l-editur kien ferħan se jtir. Il-persistenza tal-ġurnalisti tiegħu kienet issarfet f'esklusività ta' ritratt tal-vittma. Ma ddejjaqx jibgħat kemm għal Karl kif ukoll għal Bertu biex jifirħilhom. Bertu, il-fotografu, biċ-ċajt solitu tiegħu jieġbu issa tina żieda. Waqt li Karl l-issem biss grazzi. Għalih din kienet mamudija tan-nar li ma xtaqx jerġa' jgħaddi minnha iżda li kien jaf li se jkollu jagħmel hekk min jaf kemm il-darba fil-karriera tiegħu. Dak il-lejl tad-doluri u l-għada bil-kemm seta' jorqod. Baqa' jġib quddiem għajnejh il-vittma tat-traċedja kif kienet qabel qalgħuha minn mal-ħajt imċappas bid-dmija u l-fdalijiet tagħha. Dan hu l-ġurnaliżmu li kien joħlom bih? Dawn kienu l-paġni li jista' jrid jikteb paġni mdemmija u mifquwa bil-kefrija tal-ħajja. Aktar ma beda jaħseb, aktar ħassu mitluf. L-esperjenza ta' dak il-jum kidditu daqskemm fetħitlu tieqa fuq il-ġejjieni. Meta għajnu bdiet tmur xi ftit bih, ħsibijiet waqgħu fuq li moddi mhux daqstant imbiegħed. Wara kollox kien għadu żagħżugħ, mimli ħeġġa u enerġija għal dak li kien ried jagħmel f'ħajtu. Mar lura fi żmien u tlok ħassu jinqata' mir-realtà kiefra tal-lum. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħħ fil-qasam tal-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti? Mid-lat ta' pubblikazzjonijiet, ġifieri dak li huma kotba fuq l-ixkafef hawnhekk imdawrin bil-kotba, mingħajr l-ixken dubju rajna żvilupp eċċitanti, żvilupp tajjeb ħafna anki f'dik li produzzjoni u ngħidu twildu dak iż-żmien law twildu ġenerazzjonijiet li kollha kemm huma produċew kittieba poeti tajbin immens illi llum saru stabbiliti daqs ħadd ieħor li naħseb li ġara mill-ġenerazzjoni ta' snin 60 u l-ġenerazzjonijiet ta' wara kienet xi ħaġa pożittiva l-fatt illi ħadd mill-ġenerazzjoni ta' snin 60 ma ħada kontra l-ġenerazzjonijiet ta' warajh. Xi ħaġa privileġġ illi huma ma natawx minn ta' qabelhom. Neħħi eċċezzjonijiet bħal Carmenu Vassallo pereżempju, kien jistidilna d-dar tiegħu biex nitkellmu u ngħidulu fuq il-letteratura moderna. Naħseb illi ġenerazzjoni li ġew warajna gawdew minn dan il-privileġġ li ma kienx hemm għalfejn jagħmlu battalja kontra l-antiki u kontra l-ġodda. Illum għandna kittieba poeti li kapaċi joħduha ma' oħrajn fl-Ewropa kif rajna anki intrebħu premijiet u nafu wkoll li anki pubblikaturi barranin bdew juru interess fihom. Nieħu pjaċir ngħid li sabu appoġġ mill-awtoritajiet biex iwasslu x-xogħlijiet tagħhom f'lingwi oħra. Ġifieri għandek it-traduzzjoni mill-Malti għal-lingwi oħra, bħalma kellna bil-Franċiż, bħalma kellna Taljan u ovvjament għall-Ingliż. Ġifieri hemm ħafna pożittiv. Il-ħasra hi li meta għandek dal-pożittiv kollu huwa mnawwar mill-fatt illi l-interess qiegħed jonqos u mhux jiżdied. Titkellem mal-pubblikaturi llum tħossok tistaġeb kemm qed jonqsu s-segwaċi, kemm qed jonqsu l-qarrejja ta' kotba bil-Malti. Li din xi ħaġa tinkwetani u naħseb illi jekk ma tiġix indirizzata bis-serjetà mal-Malti se tkun indifnet ukoll il-letteratura Maltija. Għax jekk jindifen il-Malti, il-letteratura Maltija se tibqa' hemm, imma ħadd indifen waħedha wkoll. Il-Latin kif nafu spiċċa, ma l-kotba bil-Latin għadhom teżori sal-lum. Tajjeb, ħafna ngħaddu għall-aħħar mistoqsija naqra iktar ġenerali din id-darba. Il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara li nbidlet? Iva, jiena wieħed minn dawk hawnhekk qed jitkellem l-ottimizmu fija. Jien pereżempju ma jdejquni xejn l-esperimenti fil-qasam letterarju, l-esperimenti fil-qasam arkitettoniku, fil-qasam kulturali kollu kemm hu. Nemmen illi l-idea ġodda jridu jibqgħu ġejjin.
jekk ħanibqgħu niddependu fuq x'sar qabel. Jiena nagħti eżempju, hawnhekk forsi hu xi ftit kontroversjali. Jien ma jdejquni xejn il-binji tolin, dawk li jgħidulhom il-high rise. Għaliex? Għax l-għonnet ngħixu fi gżira li ma ġbaqa l-art fejn tibni. Jekk ħan nitilfu ftit kampanja li baqa' biex nagħmlu d-djar ta' żewġ solari bil-gallerija, bil-balavostri kif dejjem konna nafuhom, xejn jibqa'. Alla tittola. Imma skont fejn tola. Jiena ma nippretendix illi għandek irħula tradizzjonali mal-baħar, pereżempju. Bħal mill-Kalkara mur dejjem lura li raħalt welidi. Ma nimmaġinax il-Kalkara tinbidel fatt ta' skyscrapers qudiem il-Knisja hemmhekk jekk ma jattuwiex ukoll. U allura mxejna l-qudiem, imma hekk jinstab dak il-bilanċ bej fejn jista' jidħol il-modern, fejn jista' jitwaqqa dak tal-ebda valur biex floku isiru binjiet moderni, allura l-affarijiet ikunu ħafna ħjar. Ġifieri ma naqbadx nikkundanna bla doċċ għax Perry tħares bl-idea ta' 50 solar jew 60 solar. Hekk għandna bżonna jagħmilha min għandu art kemm irid. Aħseb wara aħna li m'għandniex art. Għandna xorti li għandna fejn immorru neħdu nifs fil-kampanja għandna. Alla ħares nitilfu dik. Tajjeb ħafna, grazzi. Grazzi lilek.